Sallum il-ġurnata il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma qalx min se jkun qed jerfa' responsabilità politika għal rekit ta' frodi li sar mill-benefiċċji soċjali. Frodi li permezz tiegħu insterqu miljuni ta' euro mill-poplu Malti. U evidenti li Abela qed iħossu skomdu ferm iwieġeb id-domandi tal-ġurnalisti dwar dan ir-rekit, hekk kif spiċċa daru mal-ħajt quddiem dak li ntqal minn numru ta' persuni li fix-xhieda tagħhom kixfu kif Kastilja hija involuta direttament f'dan il-frodi. Il-ħamis filgħodu Robert Abela baqa' jaħrab mid-domandi ta' Net News dwar min se jkun qed iġorr responsabilità politika. Bil-Prim Ministru kif issa saret il-prassi spiċċa l-farfar fuq ħaddieħor. Jekk xi ħadd qed jaħseb li min seta' kien l-artefiċi ta' din l-iskema mhux ser jitressaq, naħseb li hemmhekk qegħdin tippruvaw. Minu huma? Minu l-artefiċi ta' din is-sistema? L-artefiċi tas-sistema huwa dak li l-korp tal-pulizija se jidentifika bħala min kien responsabbli u eventwalment irresqu l-qorti. Abela baqa' jiġħad li hemm nies minn Kastilja involuti, da meta l-provi juru xorta oħra. Jien malli sirt naf illi kien hemm każ wieħed sospettuż, irriferejtu mill-ewwel il-korp tal-pulizija u għejdli inti. Kieku Kastilja kif qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid nerġa' ngħidlek imma in-nies taħċieda le ma qed tiddevjali bir-risposta tiegħek, mhux il-kap tal-Oppożizzjoni, in-nies taħċieda referaw għal Kastilja. Kieku Kastilja kienet involuta f'din l-iskema, kienet se tkun Kastilja li tirreferi l-każ lill-korp tal-pulizija. Xi ħadd mill-customer care tal-Kastilja ma għalli mur tkellem ma' Dr. Silvio Grixti. Għalli għaxu jista' jgħinek. Kif appena tħalt, qed li jiena referewni minn Kastilja. Inti minn Kastilja u rewk ċar li kienu qed jirreferu għand Grixti biex tieħu benefiċċju. Iva. Pereżempju tmurant tabib ħajat. Le, għalli mur kellem il-Dr. Silvio Grixti għalli għaxu jista' jgħinek. Ok, f'termini ta' flus. Iva, u għalli biex ngħidulhom li jirreferewni huma. Pressat mill-mistoqsijiet, Robert Abela baqa' jgħid li dak li qed jintqal skontu huma biss allegazzjonijiet. Da meta fl-aħħar ġimgħat tresqu n-nies il-qorti dwar dawn il-frodi u kellhom jirritornaw il-flus illi ħadu. U allura fi kliem sempliċi dawn ma baqgħux allegazzjonijiet imma fatti ippruvati fil-qorti. Dawn huma allegazzjoni qed nitkellmu jidher u jirriżulta b'mod ċar hawnhekk illi kienet sitwazzjoni ta' allegat u ngħid allegat ħalli ma nippreġudikax id-deċiżjonijiet tal-qorti. Ta' allegata rekit jew skem jew abbuż minn numru ta' persuni għal gwadan privat tagħhom ma jippruvawx idaħlu lill-Partit Laburista. Huma dal-persuni li aġixxew għal gwadan personali tagħhom. Ħadd mhux se nħalli u ma nippermetti lil ħadd għamiltu dan sa minn l-2021, mhux se nippermetti lil ħadd li jipprova għal dak il-gwadan personali huwa x'inhu u xtaq il-flus jew xtaq xi ħaġa oħra jipprova jdaħħal lill-Partit Laburista jew lill-Gvern fl-istorja. L-istess Prim Ministru baqa' jinsisti li dan il-każ ta' frodi huwa distanti minn Kastilja u mill-Partit Laburista. Da meta fir-rekit ta' frodi hemm implikat ex-deputat tal-Partit Laburista stess. Dan huwa każ li huwa distanti minn Kastilja, distanti mill-Partit Laburista, milli qed nifhem mhuwiex distanti iżda minn numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonali. Kif tgħid li huwa distanti meta n-nies taħt xhieda kemm il-darba semmew nies minn Kastilja, ma tistax tkun distanti għax in-nies taħt xhieda stess semmew Kastilja, Prim Ministru. Jien qed ngħidlek illi Kastilja resqed dan il-każ għall-attenzjoni tal-Korp tal-Pulizija, l-istess għamel il-Ministeru għall-Politika Soċjali, nerġa' taħrab li kull darba. Sab inti qed taħrab li Prim Ministru, anke Martin Balzan tal-Mam qallek li naqbuta jaffermi kbar minn hekk. Tal-Partit Nazzjonalista jekk qatt irriferew persuni. Xorta bqajt ma ġibniex minn ħarer responsabilità Prim Ministru. Diġà ntrefet ir-responsabilità politika. Robert Abela nnifsu konferma li mill-investigazzjonijiet illi saru kien hemm 160 persuna li benefikaw minn dan ir-rekit ta' frodi. Bil-Prim Ministru ma jeskludix li dan in-numru ikompli jiżdied. Meta staqsejnieh jekk il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà sejjaħx lil Silvio Grixti għall-interrogazzjoni, Abela ħarab mid-domandi ta' Net News. Angelo Gafà sejjaħlu Silvio Grixti issa. Dal-aħħar jiem sejjaħlu lil Silvio Grixti. Ma ġibniex Prim Ministru ma ħajju responsabilità ta' dil frodi li tissir. Marija Francaranza għal Net News.